Il-Bulgarija jumiljaw lil Maltin b'6 goals, umiljazzjoni kbira. Malta no match for superior Bulgaria. Bulgaria blow Malta away in freezing Sofia. Dawn huma t-titli tal-ġurnali lokali li rapportaw it-telfa ta' 6-0 li t-tim nazzjonali Malti ġarrab fil-logħba ta' kwalifikazzjoni għat-Tazz tad-Dinja kontra l-Bulgarija. Sentiment simili fost il-partitarji Maltin li segwew il-partita. Dak il-livell tagħna hu. Aħna Maltin pajjiż dak il-livell tagħna. Kenna x-xita kontrina, kenna l-borra, kenna kollox kontrina, u l-logħba xitek. Ma kienx riżultat daqshekk mistenni. Ma konniex qed nistenna li ħajqalgħu sitta, ma sorpriża. Oħrajn nisostnu li fattur li wassal biex pajjiżna sofra dan ir-riżultat kien it-temp xitwi fil-Bulgarija. Pers li labu fuq is-silġ hemmhekk qalu li kien is-silġ. Naqra ħarda li hu msiken għax mhux imdorrijin jilabu hekk fuq dak il-temp li hemm hemmhekk. Rajta u kundizzjonijiet tat-temp u hekk naħseb aħna ma tantx imdorrijin f'dik il-klima u naħseb kienet wieħed mill-fatturi li batajna naqraw. L-istennija tal-poplu Malti issajja għal nhar il-tlieta. It-tim nazzjonali Malti se jkun qed jilgħab kontra l-Italja quddiem Stadium Nazzjonali f'Taqali ippakkjat bil-partitarji Maltin. Bit-tama tkun li t-tim Malti jikseb ir-riżultat aħjar kontra oppożizzjoni aktar qawwija. Mal-Italja naqra jibsa. Ma naħseb jiena biex għax ħanarbħula minn hawn. Ma rebħulhomx. Nixtiequ nerbħu xi waħda, at least ifarħuna naqra. Mhix l-ħobibsa naħseb għandna morru naqra ħjaru. Nodu żied attenti, il-press Britanjati morru naqra ħjar.